Firxa ta' kanzunetti movimentati, sentimentali, romantiċi, enerġetiċi, pop u tal-widna li inkludu Photograph, Perfect, Shape of You, Shivers, Castle on the Hill u Thinking Out Loud. Sheeran li għandu 32 sena u għarrebbieħ tal-award tal-aqwa artist solo Ingliż fil-Brit Awards tal-2012 meta debutta bl-album Plus, jappella għal qatt ta' ġenerazzjonijiet u wkoll ir-rebbieħ ta' Grammy Awards. Callum Scott li kien ħassam fil-Britain's Got Talent ser ikun qed jikkumplementa l-wirja ta' Sheeran waqt konferenza tal-aħbarijiet li matula segwew l-aħħar tejjiet biswit il-palk majestus f'Taqali. Il-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo qal li artisti ta' kalibru bħal Sheeran jattiraw kwantità konsiderevoli ta' turisti f'niċċa ta' kwalità ta' kunċerti mużikali li qed tkompli tattira żjed turisti lejn Malta. Il-Chairperson tal-Awtorità ta' Turiżmu Gavin Gulija qal li l-kunċerti li qed isiru f'Gżer Maltin jappellaw għal sezzjonijiet ta' turisti li qegħdin iżuru Malta biex isegwu dawn l-ispettakli fl-eluf u augura li t-turisti li jżuru dawn l-avvenimenti iwasslu għal iżjed turiżmu ta' kwalità f'Malta. Kunċert f'Malta ser ikunu implementati u disponibbli għal pubbliku diversi arranġamenti loġistiċi ta' trasport, vanijiet frekwenti lejn id-daħla tal-kunċert minn diversi lokalitajiet. Ed Sheeran qed jagħmel tour dinji Mathematics li beda fil-21 ta' Marzu tal-2022 f'Londra. Tour li qed jieħdu lejn diversi pajjiżi fl-Ewropa u madwar id-dinja.